Ġiet inawgurata wirja minn Heritage Malta fil-lokalità ta' Taslima li qed timmarka l-25 sena mill-Konvenzjoni dwar il-protezzjoni tal-wirt taħt il-baħar tal-UNESCO u l-5 sena minn meta Malta iffirmata. F'kummenti lil One News il-kap tat-taqsima responsabbli mill-wirt marittimu Timi Gambin innota li din il-wirja fl-aħħar mill-aħħar ċelebrazzjoni ta' dak li forma parti mill-istorja ta' Malta. Din hija ċelebrazzjoni tal-wirt kulturali li ma tantx tidher jew ma tidher xejn għax qiegħda taħt il-baħar. Allura qed nagħmlu sforz permezz ta' din l-eżibizzjoni outdoor biex nieħdu s-siti tagħna għall-pubbliku. Ġifieri minflok il-pubbliku jmur ġo mużew għax ma jistgħux għax daw is-siti jinstabu taħt il-baħar, nieħdu s-siti jew nġibu s-siti għand in-nies. Waqt it-tnedija l-kap tal-operat tal-entità governattiva Kenneth Gambin qal li dak li jinstab taħt il-baħar hu ta' importanza kbira u għandu jiena ta' importanza wkoll waqt li l-wirja qed issaħħaħ il-preżenza ta' Heritage Malta fil-lokalitajiet. Din il-wirja qed issir f'kollaborazzjoni mal-Kunsill Lokali ta' Taslima li qal li hu impenjat biex ikompli jqajjem aktar għarfien dwar dak li hu lokali. Dan skont kif anke aċċenna l-Kunsillier Laburista David Muscat. Dejjem nilqgħu inizjattivi bħal dawn speċjalment fejn jitlu l-ibra ta' madwarna sewwa, għaliex ovvjament hawnhekk anke f'Taslima jekk wieħed jiskopri hawn ukoll x'wieħed jista' jara u permezz anke ta' Heritage Malta din id-darba ħankunu nistgħu nesploraw anke permezz tal-virtwalità fejn wieħed jista'jesplora iktar.